Wara sena u nofs kalvarju u xhur sħaħ li tefgħu arkubtehom l-oqsma kollha li jmissu mat-turiżmu, il-Ministru responsabbli mill-istess qasam m'għandux miri għat-turiżmu għal din is-sena. Net News taqsal il Clayton Bartolo x'inhu tbassir f'termini ta' turisti għall-2021. Iżda għal xi raġuni, il-Ministru li taħtu jaqa' dan id-dekasteru tant kruċjali għal pajjiżna lanqas biss ħejja miri għal dan is-settur. Settur li jfisser lejxin għal eluf ta' ħaddiema u negozji. Bħala Ministru tat-Turiżmu inti nimmaġina li għandek xi tip ta' forecast għal din is-sena, numru? Jiena nħalli riżultati jitkellmu waħda. M'għandekx numru ġifieri, m'għandekx idea ta' kemm. Il-Ministru Bartolo kien qed iwieġeb mistoqsijiet waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Mellieħa biswit qatt ta' lukandi li sa issa għadhom ftit li xejn qed jospitaw turisti u meta jumejn oħra pajjiżna se jkun qed jiftaħ il-bibien għat-turiżmu. Iżda sal-lum il-Ministru jibqa' bla miri u bla pjan.